Mara ta' 40 sena nstabet ħatja li pruvat iddaħħal id-droga fil-ħabs moħbija fil-Bra u ġiet ikkundannata 8 xhur ħabs. Quddiem il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras, Graziella Francaranza minn Taslima, ġiet akkużata li fil-5 ta' Novembru anke qabel kienet fil-pussessu saħansitra traffikat l-eroina fil-waqt li pruvat iddaħħalha fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-Ispettur Melkin Bondin spjega kif il-Pulizija daħlitilha informazzjoni li l-mara kienet se tgħaddi droga lil priġunier fil-qorti dakinhar stess li kellu kawża li kienet se tinstema'. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-Pulizija arrestat lil Francaranza u ttieħdet l-asa tal-belt. Hemmhekk minn ġolbra l-mara ħarġet borza bid-droga. Wara li kkunsidrat aktar provi u l-passati kulurit tal-akkużata flimkien mal-vizzju ta' droga, il-Maġistrat sabet ħatja tal-akkużi kontrija u kundannata 8 xhur priġunerija flimkien ma' multa ta' 2000 euro. Il-qorti ordnat kumpanija li tipprovdi ċilindri tal-gas tħallas 21,000 euro wara li stupplixxiet lil wieħed mid-distributuri b'1400 ċilindru vojt. Dan wara li d-distributura Ron Camilleri fetaħ kawża fil-primawla tal-Qorti Ċivili. Fil-fatt Camilleri sostna li Easy Gas Malta Limited ma ħallsitux għaċ-ċilindri vojta. Intant il-kumpanija qalet li kienet qed tistenna istruzzjonijiet mir-regolatura s-servizzi tad-dawl l-ilma dwar it-triq il-qudiem. L-imħallef Robert Manġon laqgħat talba ta' Camilleri u ordna lil Easy Gas tagħtih 15,000 euro għal kull ċilindru tal-gas. Żagħżugħ ta' 23 sena mis-Senegal baqa' jinżamm taħt arrest wara li kien mixli bit-traffikar u pussess ta' droga. Huwa tressaq il-qorti l-ħamis wara l-4 filgħaxija ġie arrestat mill-pulizija kif instabu fuqu 7 pakketti ħaxixa tal-kannabis, 14 pillola ecstasy, pakett kokaina u reżina tal-kannabis. L-imputat ċaħat l-akkużi kollha fil-konfront tiegħu u ma talabx għal ħelsien mill-arrest.